Tfajla Taljana li la tistudja f'pajjiżna l dawn l-aħħar 4 snin fil-lejl ta' bejn il-ħadd u tnejn allegatament ġiet stuprata minn grupp ta' 4 irġiel. Kollox beda l-ħadd meta tfajla Taljana kienet qiegħda ma' xi ħbieb tagħha l-Belt Valletta. X'in kienet sejra d-dar allegatament inħatfet minn 4 irġiel barranin u ddaħlet f'karozza tal-Lewn Gris. Huwa allegat li l-irġiel saqu lejn ħalfar fejn waqfu l-karozza u wieħed wara l-ieħor stupraw lit-tfajla. Kien għal-ħabta tal-4:09 ta' tnejn filgħodu u wara li allegatament ġiet stuprata x'kien it-tfajla Taljana daħlet fil-fabrika Playmobil li tinsab fil-qasam industrijali ta' ħalfar. Hemmhekk it-tfajla sabet xi ħaddiema fejn taħt xokk kbir, sabet xi ħaddiema u qaltilhom dak kollu li kienet għadha kemm għaddiet minnu. Ħaddiema tal-istess fabrika li tkellmu ma' One News qalu li l-istudenta kellha xi tbenġil u kellha nofs ħwejjiġa imqatta. Ma' dawn il-ħaddiema tfajla rrakkontat kif ftit tal-ħin qabel hija sfat imsawta u stuprata minn 4 irġiel li skonti kienu barranin. It-tfajla ngħatat l-ewwel għajnuna mill-ħaddiema fil-fabrika Playmobil li min-naħa tagħhom infurmaw lill-pulizija fejn nifhmu li saret tfittxija l-allegati aggressuri fiċ-ċentru miftuħ tal-Akwati. Dan il-każ tal-allegat stupru fuq din it-tfajla Taljana ġie rrakkwirtat ukoll bi prominenza fuq il-midja Taljana. Ma' One News il-Pulizija Maltija ma setax tagħti informazzjoni dwar il-każ, madankollu kkonfermat li għaddejja investigazzjoni u anke nfetħet inkjesta maġisterjali.